Il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana spiċċa jqabbel in-negozjanti lokali ma' komunisti u kapitalisti. Bħas-soltu prova jdaħħaq u bħas-soltu ma daħaq ħadd. Konferma li sapruħu fil-karga ministerjali mhux bil-mertu jew il-kapaċità tiegħu iżda x'poġġewh. Hekk sqar l-avukat Franco De Bono wara l-kummenti xokkanti li qal il-Ministru Clyde Caruana din il-ġimgħa fil-Parlament. Diskors illi fih qabbel il-talħwienet u lin-nies fin-negozju mal-komunisti. Meta ġiet is-sija tal-bżonn u l-ewwel kont bħala Chief of Staff tal-Prim Ministru mbagħad bħala Ministru tal-Finanzi, kull min f'dan il-pajjiż sapruħu arku bteħ ġiet l-oplajnuna. Ma jistax fi żmien il-bżonn inkunu kollha komunisti u mbagħad fi żmien meta l-bejja tkun sejra tajba kulħadd kapitalist. Franco De Bono stqar li dan il-Ministru li għadu jibda diġà dejjaq lil kulħadd, rispettivament mill-kulur politiku. Fil-fatt kienu bosta sidin tal-ħwienet u imprenditori li tkellmu ma' Net News u esprimew il-frustrazzjoni tagħhom għal dan id-diskors tal-Ministru tal-Finanzi li sejħulu diskors puerili ta' politiku li ma jafx kif jaħdem il-biznis u li m'għandux idea kemm ħaddiema qed igawdu mill-ġid li joħolqu dawn l-imprenditori. Aħna familja, il-ħaddiema tagħna saru parti minna. Trid tkun veru arroganti biex isejħilna komunisti, stqar magħna persuna li għandu negozju żgħir b'5 impjegati. Oħrajn kienu aktar diretti u insistew li issa l-gvern qed jaqbad maż-żgħar u jinjora l-ħuta l-kbira, filwaqt li għandna Ministru qed jinsulenta b'dan il-mod lill-imprenditori. Meta ġiet is-sija tal-bżonn u l-ewwel kont bħala Chief of Staff tal-Prim Ministru mbagħad bħala Ministru tal-Finanzi, kull min f'dan il-pajjiż sapruħu arku bteħ ġiet l-oplajnuna. Ma jistax fi żmien il-bżonn inkunu kollha komunisti u mbagħad fi żmien meta l-bejja tkun sejra tajba kulħadd kapitalist.